Ninsabu ftit jinbiss il-bot minn Santa Marija li tiġi ċelebrata f'numru tarħula fosthom fil-lokalità tal-Mosta. Kien għalhekk li l-ġimgħa filgħodu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg żar din il-lokalità fejn hemmhekk kellu l-okkażjoni isegwi fiex wasal il-proġett li qed isir fil-Pjazza tal-Mosta. Proġett li fl-aħħar xhur u ġimgħat ġibet lih rabja kbira fost ir-residenti minħabba li ħadd ma jaf eżatt meta se jitlesta. Sfortunatament tisma' ħafna li jgergru dwar l-istat ta' dak li qed isir dwar il-fatt li dan il-proġett sar mingħajr pjan, sar mingħajr konsultazzjoni u riżultat ta' dan għandek numru ta' nies li qegħdin isofru diversi nuqqasijiet u dbatijiet fosthom kellna min anke qalilna li weġġa' tajna fost oħrajn ma' żewġ nisa li qalulna illi weġġaw minħabba ħofor jew minħabba ħsara illi tħallit u li għadha bħalissa mħollija hawnhekk. Bosta residenti semmew kif dan il-proġett li qed isir fil-Mosta se jkompli jaraq din il-lokalità f'dak li rigwarda it-traffiku. U dan minħabba li ma kienx hemm pjanar biżżejjed u ma saritx konsultazzjoni. Jiena jiddispjaċini għaliex il-kunsilli m'għandhomx jitmexxew b'dan il-mod, il-kunsilli qegħdin hemmhekk biex jaqdu lir-residenti, biex jaqdu lill-lokalità, biex isiru proġetti, però dawn il-proġetti jridu jsiru bi pjan, bi ħsieb, konsultazzjoni. Tinduna kemm ma jkunx hemm pjan u ħsieb għaliex anke fejn jidħol il-flus li qegħdin jintefqu id-dejn li qiegħed isir li se jitħalla biex propju dan il-proġett ikun jista' isir. Preżenti flimkien ma' Bernard Gregg kien hemm is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino, id-deputati Ivan Bartolo u David Aġus, kif ukoll kandidati għall-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali u membri tal-Kumitat tal-Partit Nazzjonalista tal-Mosta. Bernard Gregg tenna l-impenn kollu tal-Partit Nazzjonalista sabiex ir-residenti Mostin verament jibdew jgħixu f'Mosta aħjar. Aħna nkomplu naħdmu għaliex il-Mosta jixriq il-aħjar, Malta jixriq il-aħjar u l-Mosta jixriq il-iva tmexxija nazzjonalista. Matul din iż-żjara Bernard Gregg kellu l-okkażjoni li ltaqa' ma' membri mis-Soċjetà Filarmonika Santa Marija tal-Mosta. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista żar ukoll il-maħżen tal-Grupp Armar Marija Assunta, fejn hemmhekk kellu l-okkażjoni jiltaqa' ma' grupp ta' volontira fosthom anke tfal li kienu għaddejjin bl-aħħar preparamenti ta' Armar propju ftit jiem biss qabel il-festa ta' Santa Marija. Il-proġett li għaddej bħalissa fil-Mosta affettwa mhux ftit l-armar f'din il-lokalità għaliex minħabba l-fatt li ċerti toroq għadhom magħluqin peress li għadhom ma sarux ma setax isir armar fihom. Il-proġett tal-pjazza quddiem ir-rotunda ilu għaddej mis-sajf li għadda u kollox jindika li sal-bidu tas-sena skolastika se jkun għadu għaddej. Bis-Sindku Laburista Chris Gregg jistqar li l-proġett se jdu mikarkar saħansitra sal-milied.